Il-sieta moti għalili minn-mitili minn-eċellenza tijaw Peter Porpozelli, Grammastru ta' Kavalieri ta' San Pietro San Paolo, li rikonosċi il-fuqe, li konferisċi il-fuqe, il-titolo del Kavalieri ta' San Pietro San Paolo. Ek għallajen. Il-seta moti għalili minn-eċellenza tijaw Peter Porpozelli, Grammastru ta' Kavalieri ta' San Pietro San Paolo, li konferisċi fuqek il-titolo ta' Kavalieri San Pietro San Paolo. Ek għallajeni. Il-seta moti għalili minn-eċellenza tijaw Peter Porpozelli, Grammastru ta' Kavalieri ta' San Pietro San Paolo, li konferisċi fuqek il-titolo ta' Kavalier ta' San Pietro San Paolo. Ek għalajeni. Il-seta moti għalili minn-eċellenza tijaw Peter Porpozelli, Grammastru ta' Kavalieri San Pietro San Paolo, li konferisċi fuqek il-titolo ta' Kavalieri ta' San Pietro San Paolo. Ek għalajeni.